F'dan il-Partit Nazzjonalista l-ħidma għaddejja b'entużjażmu kbir sabiex kemm il-partit kif ukoll il-pajjiż jiġu xprunati il quddiem. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech il-ħadd filgħaxija waqt intervista matul il-programm speċjali Edi Malta Tawguralek fil-luq is-87 sena ta' Edi Fenek Adami imxandar fuq Net Television kif ukoll fuq Net FM. Bernard Grech insista li l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista u ex-Prim Ministru ta' Malta kien mingħajr ebda dubju il-bniedem li ta' dinjità li ċittadini Maltin u Awċin sabiex jesprimu ruhom u jiksbu is-suċċessi bil-ħila tagħhom ġej minn fejn ġej. Huwa kompla li jekk ukoll qed isir preżentament fih dan il-Partit Nazzjonalista fejn qed jinħoloq spazju għal kull min bit-talenti tiegħu irid jagħmel pajjiż aħjar. Kulħadd bil-ħila tiegħu ixini l-ħila tiegħek. Int tista' tagħmel id-differenza. U hawnhekk qed noħolqu l-ispazju biex int tiġi u bit-talent tiegħek tagħmel pajjiżek aħjar. Mistoqsi dwar ir-riżultati li qed jikseb mod kostanti l-Partit Nazzjonalista f'numru ta' stħarriġ tal-opinjoni pubblika, Bernard Grech saħaq illi riżultati bħal dawn iżidu l-kuraġġ sabiex flimkien ta' kuljum tkompli titwettaq il-ħidma favur pajjiżna, fosthom ukoll bi proposti illi jispiraw u jtejbu il-ħajja tan-nies. Aħna għandna subajna fuq il-feriti tan-nies u permezz tek smajna, ħassejna, indunajna u qegħdin nindirizzaw dawk l-issues. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li fl-2021 għataw nies li jaħsbu li għandhom id-dritt illi waqfu lil ħaddieħor milli jesprimu ruhom kemm fuq mezzi soċjali kif ukoll fuq ix-xogħol. Insista illi l-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm sabiex jagħti lil poplu vuċi. Poplu deskritt minn Bernard Grech bħala wieħed għajjen mill-kontroversju l-qasma politika, poplu li jinsab ċan għal-politika tar-rispett. Nibqgħu dejjem inżommu l-persuna fiċ-ċentru tal-politika u dan ifisser li qatt m'għandna ninsew li għandna obbligu li nibqgħu nirrispettaw lil xulxin. Aktar kmieni fil-ftuħ tal-programm, il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħabbar li wħud mill-faċċati tal-każini tal-Partit Nazzjonalista madwar Malta u Għawdex se jkunu qed jiġu mamra billboards diġitali, pass li juri biċ-ċar li l-partit lest jagħmel dak kollu meħtieġ biex jissokta l-bit-tiġdid tiegħu fl-idejat u l-komunikazzjoni. Bekk mhux biss il-partit ikun jista' jwassal il-messaġġ tiegħu aħjar, iżda wkoll iżid l-introjtu b'mod kummerċjali ħalli jkompli jsaħħaħ il-legat tiegħu. Jiena nwedkom li nuża l-enerġija tiegħi kollha biex il-partit jimxi l-qudiem biex Malta timxi l-qudiem. Matul il-programm speċjali ipparteċipaw numru ta' mistednin illi tkellmu dwar ħajjet Edi Fenek Adami bħala politiku iżda wkoll bħala missier u raġel tal-familja.